Sewma, se naqra pożija li jisimha Bambin Ħelu f'dal-miliet. Dil-pożija fassalta fuq waħda folkloristika Maltija, ninu tal-miliet u ommu tagħmel il-qaqiet. Il-qaqiet tal-qassanija u l-kumplament insomma. Ma din għandha suġġett serju ħafna minħabba li tibta fl-okkażjoni tal-massakru li seħħ f'Connecticut fl-Amerika fl-14 ta' Diċembru tal-2012. Meta żagħżugħ ta' 20 sena daħal jispara fi skola elementari u qatel 20 tifel u tifla u 6 mill-għallima. U dinna kienet fi żmien il-miliet, fl-14 ta' Diċembru għadha kif ħatibda n-novena tibda fil-15. Allora ġej il-ferħ tal-miliet u sadatant kellna ħbar bħal din li tixxukjaku. U allura ħarġet din il-pożija li se naqra issa. Bambin Ħelu f'dal-miliet, id-dem jiġri qisu wiet. Għax illum flok sar niklaw b'dik li xkora bir-rigali ġie żagħżugħ bħarstu mitlufa iġor arma minn xidjali. Bambin Ħelu f'dal-miliet, dmuħ ixerdu l-ommijiet, għax dik li bl-arma qattiela le ma ġabet xi rigal imma venvenet mewt bikrija, mewt violenti u mdemmija ġo l-iskola fuq it-tfal. 20 flatt bniet u subien, mewtu dmija kullimkien. Bambin Ħelu f'dal-miliet, l-uliet jibku l-ommijiet, għal-6 mill-għallima, l-istess xorti wkoll messithom u ħallewu li tiltima. Bambin Ħelu f'dal-miliet, ir-raġuni tibki u tixer, tħossa qiegħda tmut bl-inkwiet. F'ħadd u f'xejn ma sabet wens, għax fid-dmija fl-art imxerda, xejn ma lemħet jagħmel sens. U xaq naqra pożija oħra, isu fuq l-istess ton ta' swit il-qalb fil-miliet. Meta f'ċerti postijiet fid-dinja minħabba gwerer u atti terroristiċi, il-miliet mhux qed jiġi ċelebrat bil-ferħ tiegħu tas-soltu, imma ċerta niket minħabba t-telf ta' ħafna ħajjiet. Din il-pożija miktuba f'jum is-sena l-ġdida. Tal-sena kienet li għadha qed tibda l-2010. Sena ġdida xewqa sbieħ, kliem li żommni naħseb fih. Jekk matul is-sena l-ġdida ma tinstabx duwa li tfejjaq u tid-dinja b'qalb marida, jekk il-faqar ġuħu mart ma jgħibux minn fuq wiċċ l-art. Fix-xen sarfu s-sewqa sbieħ, li f'duħħan li jgħid marrieħ. Jekk ma tqumx rieda li twaqqaf l-Olokawst li fih jinqatlu bla mijiet, bla rimors, trabi bl-eluf, ta' kuljum fil-ken fil-ġuf. Jekk se tibqa' t-terrorizmu isma' jtertaq frak biċċiet, waqt il-bruda kalma tiknes minn mal-art il-fdalijiet. Jekk mexxejja ambizzjużi ħerba u mewt se jxerdu xorta bl-iktar gwerer kapriċċjużi. Jekk se tibqa' d-dinja xorta f'din il-vena suwiċida, se jiswew ix-xewqa sbieħ għal matul is-sena l-ġdida.